telqa, wires mikxufin u periklu, fejn hemm żoni bid-dawl u fejn hemm dlam ċappa, xogħol li tħalla nofs leħja. Din hija s-sitwazzjoni fil-bypass l-antika li tagħti għal Marsa Skala kif ix-xogħlijiet li bdew 4 snin ilu qatt ma tlestew u preżentament f'din it-triq għad hemm diversi nuqqasijiet. Għalkemm it-tarmak lestu bosta nies faħru l-fatt li l-lejn tar-roti hija waħda sigura, f'din it-triq għad hemm ħafna nuqqasijiet. Dan hekk kif il-maġġoranza ta' triq tinsab bla dawl fil-waqt li t-tlet bozzot li poġġew f'żona partikolari ilhom mixewlin lejlu nar għal 8 xhur sħaħ. Apparti minn hekk il-maġġoranza tal-arbli tad-dawl jinsabu bil-wires mikxufin fil-waqt li ftit minnhom tattew bi fliexken tal-plastik. Jispikka wkoll il-fatt li fil-bankina qatt hemm gandot fejn faċilment wieħed jista' jaqa' u jweġġa serjament. Iżda l-aktar ħaġa li tispikka hija t-telqa totali li hemm f'din it-triq b'numru ta' barriers mitluqin fuq il-bankina jew saħansitra fil-ħaxix. Jidher ukoll in-nuqqas ta' pjanar f'din it-triq hekk kif hemm ħitan li mhux kompluti, kif ukoll bil-marki tal-bastopedin f'postu t-tabella qiegħda ferm aktar il qudiem, sitwazzjoni li qed toħloq konfużjoni sħiħa għal dawk li jkunu jridu jużaw tal-linja għaliex ma jafux fejn se jaqbdu jistennew. Dan il-proġett beda lura fl-2019 u 4 snin wara din it-triq qatt ma tlestiet kompletament, b'numru ta' persuni appellaw sabiex dan il-proġett jitlesta. Din is-sitwazzjoni qed tkompli żżid il-frustrazzjoni għal fatt li diversi proġetti madwar pajjiżna qed jitħallew nofs leħja jew saħansitra qed idumu snin biex jiġu konklużi.